Mela, jiena ġieli naqbad inħarbex xi ħaġa, forsi nkun qed nesplora karattru, nasal biex nifhem xi ħaġa fuq karattru li mbagħad jispjega xi ħaġa lili fuq l-esistenza tiegħi. Li mbagħad inkun nista' nħaddana u ssir parti Ma nafx hekk u xekk għalija, jien iktar nħoss li dak il-ħsieb u brainstorming nkun għamiltu qabel waqt li qiegħed nisraq minn karattri u episodi f'ħajti li kelli ċans nirrumina fuqhom u l-kanzunetta finali huwa biss distillat ta' dawk l-episodi u dawk il-karattri jew is-sensazzjonijiet li anqlu fija. Ġeneralment. Dak id-distillat kemm idum distillazzjoni proċess? Mhux kull kanzunetta twellida fl-istess jien hemm kanzunetti li tibdihom u jdumu snin reqdin sakemm eventwalment jirnexxek tikkomplethom, hemm oħrajn li dinja rarità kbira li jaslu f'mument partikolari fejn ikollok dik il-bozza li tixel li ħafna jirreferu għalija bħala l-ispirazzjoni l avvolina nqisa daqsxejn ta' klixé din tal-ispirazzjoni, dan huwa episodji rarissimi fejn tiġi kanzunetta u tispiċċa mill-bidu sal-aħħar. U oħrajn ma nafx m'hemmx timeline fiss, ġifieri. Ma kellek esperjenza tal-fenomenu brevi hekk? Xi darbtejn, ġifieri f'14-il sena. U xorta mbagħad naħseb għandek il-proċess jieħ tal-arranġament. Mhux hekk mela. Ma tillestihomx kollha meta ngħidlek li joħorġu l-akkordi, il-chord structure, il-melodija u anke t-test. U t-test joħroġ ukoll? Kważi joħorġu kull momenti rarissimi fejn joħorġu awtomatikament isek qed tirremetti letteralment. Imma fenomeni pjuttost sporadiċi dawk. Għall-inqas għalija, ma nistax nitkellem għal-kantawturi oħrajn jew artisti. Ġieli kellek taħdidiet ma' kantawturi oħrajn li qawwek il-kontra? Le, taħdidiet li kelli ma' kantawturin ħafna minnhom ħossom fl-istess ilma tiegħi speċi fejn rridu jaħdmu ħafna sabiex jirnexxilhom jiskolpixxu l-kanzunetta finali. Jew sakemm jieqfu għax kanzunetta ħafna darba qatt mi finalizzata at some point just tieqaf speċi għax xort hemm miljun post fejn tmur u miljun ritokk li tista' tagħmilha. U fuq dawk id-dettalji li noqogħdu nagonizzaw ħafna, ġifieri, għas personalment jien żgur, ġifieri. George Lucas fuq il-films jgħid I never finish a film, I abandon it. Nifhmux. L-aħħar tajt fuck it speċi. Ikun hemm każijiet rari fejn tillesti xi ħaġa tgħid iva din hekk kont nimmaġina mitmuma speċi. Imma huma okkażjonijiet rari, rarissimi ħanejdu hekk. U s-sensazzjoni x'inhi ta' accomplishment biex. Gratifikanti ħafna. Imma jien pereżempju nsib stramp ħafna dawn il-mużiċisti li jitlu fl-istudio ġieli nkun qed insegwi dak li kun qegħdin nixandru online pereżempju u Min jagħmelhom dawn? Sorry? Min jagħmelhom dawn qatt ma serat ma nsertajthom. Mhux għafen nirreferi għal esplicitament għal-ismijiet ta' Imma Malta tajt Malta u anke barra u minn xtutna fejn spiċċaw album u qegħdin jisimgħu għall-ewwel darba u jgħidu like it's sounding amazing man. Good for them, jien meta nisma' album li nkun għamilna l-ewwel darba l-ewwel ħtieġa li taqbadni għal immur naqbes minn x'imkien għal isfel bid-diżappunti ġifieri. Mbagħad eventwalment nibda nidraw u nibda forsi nkun daqsxejn iktar ħanin miegħi innifsi, imma hija xi ħaġa li tiċċassani dik il-konvinzjoni inkredibbli li għamilt xi ħaġa straordinarja. Mhux qed ngħidlek li ma jkollokx okkażjonalment inkling li għamil xi ħaġa tajba, ma ngħid għalija kull darba nisma' biċċa xogħol li nillestu ħafna drabi nħoss dan is-sens tal-kumpless ta' inferjorità għax stajt għamilt iktar u stajt għamilt aħjar. U l-kumpless ta' inferjorità huwa f'kontrast mal-potenzjal tiegħek jew b'kuntrast ma' artisti oħrajn li ġieli smajt? Mal-potenzjal tiegħi stess naħseb ħafna drabi.
Jew mal-għarfien li jeżisti potenzjal. Kieku indirizzajt l-mistoqsija 20 sena ilu probabli kont ngħidlek fil-konfront artisti oħra. Imma llum li kbirtu jien kemm xejn iktar komdu fiż-żarbun tiegħi. Ġeneralment nħossni qed nitqabad miegħi nnifsi stess. Għalkemm naturalment meta jkollok kantawturi kontemporani li qed jollu l-benchmark tas-songwriting inevitabilment ser żomm ruħek iktar sharp u ser tapplika ruħek iktar biex ma tonqos milli twassal il-livell mixtieq kemm lis-semmieħ tiegħek u kemm fuq kollox lilek innifsek ukoll fl-aħħar mill-aħħar. X'inhu iktar importanti għalik? Naħseb nafa tweġiba fatt ma ħassasjek biex forsi nimmerħu ġimkien. L-istima tiegħek tal-kanzunetta tas-silta jew tal-udjenza tiegħek. X'inhu iktar importanti li toġob lilek jew l-udjenza? Le, jiena dejjem imxejt fuq il-premessa li ser nagħmel għandu l-ewwel qabel kollox joġob lili. Jekk joġob lili ma jinteressanix jekk joġob xi ħadd ieħor jew le. Però bid-disclaimer li speċi jien ma jinxtaqs tant uniku fl-univers li jekk ser toġobni xi ħaġa ħankun l-uniku wieħed li toġobni. Perswas li hemm mijiet hemm barra li għandhom l-istess inklinazzjonijiet u l-istess affinitajiet tiegħi għal daqstant ma tantx hija xi ħaġa li tħassibni jew li ninkwieta ħafna fuqha. Imma tittoġob primarjament lili. Niftakar snin ilu dejjem kont meta kien għadni fl-ewwel armi fil-kitba tal-kanzunetti jew kien għadna actually mid-day to day biex nikteb kont saqsejt lil membru ta' grupp lokali li dak iż-żmien kien invoga ħafna. Illum minsi ovvjament kif suppost ngħid jien. U kont staqsejt speċi xi tfittex meta tpoġġi bil-qeda biex tikteb kanzunetta u niftakar kien bdili din il-diskursata patronizzanti ħafna billi jwiddibni li l-ewwel poġġi bil-qeda u jipprova jifhem l-udjenza xi trid. U niftakar li internament kont diġà irremettejt ftit ħarqek. Kont qed nitħaq internament speċi għedt okej, tipo hawnhekk mhux ħansib. Mhux reklam nifhimha. Eżatt. Mhux ħansib ebda pointers speċi. Biex immor lura Ġanu rajt jew. Ġanu wet part mis-sales team il-ġdid. L-idea ta' daw in-nies insomma li tgħid li kif jkun qed jixandru live minn Facebook jgħidulek wow it's amazing. X'taħseb dwarhom? X'għaddilek minn moħħok meta tarhom jagħmlu din il-ħaġa? Xi ġudizzju tgħaddi. Jekk għandi xudnej għamnejkin jien jew huma.